id-dwejjaq li qed juru fuq is-bidja soċjali mhumiex forsi dwejjaq li għandi jien. Imma li xallura dik il-persuna qed jirnexxiela xorta toħroġ tmur tgawdi l-hawn u l-hemm u jiena m'inhix. Meta qed ngħid assertiva qed ngħid li jiena qed nifhem x'qed tgħidli, però xorta minix qed inkun awtentika lejja n-nifsi jekk jiena ħanaqbel miegħek. Jekk jiena mbagħad għal kull ħaġa ta' xejn ħanejt no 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 tiegħi tittati that is not being assertive, that is being aggressive. Aw min jgħid I don't judge, which is the nicest thing to do. Imma naħseb se tkun jew Mother Teresa biex tagħmilha. Għax inti kulħadd għandu qisu jinna fil-istampa tiegħu u minn ma titlaw l-impression li tiġik tajt dak pereżempju qed jagħmel hekk. Imma mbagħad tipprova tiddixxiplina lilek innifsek tajt ngħid isma' int minn inti biex qed tgħid hekk, forsi dak hekk jixtieq. U ma nistax nikkontrolla ħadd ieħor kif ħajjiġġudikani. L-unika ħaġa li nista' nagħmel f'dak il-punt huwa li nidentifikah il-ġudizzju u I put it aside. Jiena Clara Jo Sordway, naħdem fuq it-televiżjoni u anka fil-medja soċjali. Passjoni kbira l-fitness u dak kollu li jista' jgħinna biex inħossuna tajbin mentalment u fiżikament. Dak kollu li nitgħallem, nirriċerka u nistaqsi ser inkun qed niddiskutih ma' professjonisti u nies b'esperjenzi li ser jagħtuna għodda li nistgħu nużaw biex ngħixu ħajjitna bl-aħjar mod possibbli. Nilqakom għall-podcast ieħor, podcast reboot fejn aħna nitkellmu nippruvaw insibu mezzi u għodda ta' kif nistgħu ngħixu ħajja aħjar. Għalhekk isna l-iktar li nitkellmu. Jiena nemmen ħafna bil-fitness, nemmen ħafna bil-nutrition, nitkellmu ħafna fuq mental well-being. Nitkellmu fuq kif nistgħu ngħixu ħajjitna bit-challenges li qed niltaqgħu magħhom, kif nistgħu nsibu coping skills biex ngħixu aħjar. Nitkellmu fuq ħafna soġġetti differenti, ġieli konna professjonisti, ġieli konna stejjer. Illum għandna professjonista magħna għandna Miss Jessica Cini li hija counselor mill-Agency for Communities and Therapeutic Services. Issa, is-suġġett li ħanitkellmu magħha Jessica huwa interessanti għal ħafna min-nies għaliex naħseb l-ikbar challenge li nsibu fil-ħajja li qed ngħixu llum huwa l-ewwel biex nibdew nitolbu għall-għajnuna. Għan kun qed nitkellmu fuq hekk. Imma nibdew minbidu li nisgrass ħafna Jessica talli ġejt. Grazzi inti tal-istedina. Kif inti? Oġajt kemm xejn nervuża għaliex darija b'ta' setting sew. Sakemm nibdew, ma sa tara kif m'għandekx inkwiet diġà tkellimna sew qabel ma bdejna. Għajdina daqsxej fuqek, Jessica, inti kif qed tagħmel, kif spiċċaj tagħmel ix-xogħol li tagħmel illum? Ara, jiena ħankun onesta, il-pjan oriġinarjament tiegħi meta bdejt nipprova nara s-suġġetti ħan nażel biex nkompli fil-karriera tiegħi kien kompletament differenti. Ġifieri jiena il-bachelor's tiegħi huwa ta' communications u theater studies. Sew issa dal-kors huwa 4 snin fi żmieni għax naħseb issa nbidlu naqra l-affarijiet. F'daw l-4 snin biddilt il-ħsieb tiegħi xi ma nafx kemm il-darba daqqa ngħid ħa nidħol ġurnalista, daqqa naħdem fuq marketing u minn kollox. Li huwa normali. Ħafna. U qed nieħu pjaċir li qed issemmiha. Jien għandi teenagers tiegħi vera diffiċli biex isibu x'jagħmlu, imma hija struggle għal ħafna żgħażagħ. Definitely, I mean wis żgħar imma biex iridu naslu x'ħa nagħmlu għall-karriera għall-bqija ta' ħajjitna. Ħassejta wis pressure għalija li rrid inkun. U ma tkunx ċerta, tajt jiena ma nħobbx nagħmel hekk pereżempju, għan nipprova mhux qisha l-linja tiegħi. Eżatt, eżatt. U mbagħad x'ġara ġifieri? Mbagħad terġa' jiena anke meta dħalt l-università, dħalt għamilt kors ieħor ta' filosofi minn għalija li xtaqt insir lecturer tal-filosofija. Wara sena ddeċidejt li għajjejt nifilosofizza. U bdej dan il-kors, wara li spiċċajtu dal-kors xorta kont ħafna mistoqsijiet ta' x'ħana għamel jiena ta' fejn ħammur fajt ix direzzjoni ħanaqbad illi qed ġess għalissa sib xogħol fejn tista' tiggrawndja naqra u taħseb naqra inti eżatti vera x'tixtieq tagħmel
għaliex jekk tibqa' taqbiż minn ħaġa l-oħra u tibqa' tara x'ħadd istudja, ħatibqa' dejjem mhux ħadd tib dak li vera tixtieq sakemm ma nara eżatti x'inhu il-passjoni tiegħi. U wara li tkellimt ma' ħafna nies li kienu f'din il-linja għaliex dejjem kien hemm dik il-ħajra ta' psychology. Okay. Sewa. U biex ngħid kollox qabel ma bdejt nagħżel is-suġġetti l-avviż minn għandi ġenituri kien dejjem għax ma tagħmilx psychology. U iktar ma bdew jgħidu li hekk iktar ma żiltux. Eżatt. Isu bis-sfida. Eżatt, ta' xi ħessir hija xi ħaġa oħra fażi li għaddu minn-tfal, eżatt. Aktar ribelluża. Wara li spiċċajt naħdem u qed naħseb u nirrifletti na iktar isu x'ħan nagħmel b'ħajti, spiċċajt wasalt tal-konklużjoni illi psikoloġija xi ħaġa li nixtieq inkompli nistudja dwarha. U specifically però terapija. U dan hu li kienet xi ħaġa li mbagħad jien aqbad nara xaw bħala korsijiet xaw ħafna wkoll għażliet ġifieri. U spiċċajt fil-kors tal-counseling mbagħad mal-università. Xorta ngħid jien ġri kemm nintervista nies fil-qasam tiegħek dan huwa wieħed hemm ħafna xogħlijiet huma kollha challenging in their own way. Però xogħol li tagħmlu intom huwa wieħed mill-iktar challenging għalija għaliex intom constantly bombarded bi problemi taħt ieħor. So biex tagħmel it-tip ta' xogħol li tagħmel inti għandek gift partikolari li mhux inti ma stax taqbad u tgħid ħammur social work għax ma taħdimx hekk il-biċċa tax-xogħol. So hija xi ħaġa kbira li sib din il-passjoni f'dan it-tip ta' xogħol. Eżatt, kważi kważi nara isu vokazzjoni. Ekk konsenajt, eżatt. Il-biċċa drive tkun li għax jien nixtieq nagħmel farka, mqar farka ta' ġid f'din is-soċjetà li tant ħajja maġla. Kif tikkopja ma ċertu affarijiet għax konvinta li jkun hemm stejjer li jorqtuk forsi iktar minn oħrajn? Ħafna. U iġġorhom miegħek u kif qed inti jkun hemm ċertu stejjer li wkoll apparti milli għax is-severità tal-każ ikun kemm xejn naqr iktar tqil u intens. Ikun hemm ukoll dawk li stejjer li jkunu vera viċin ta' dak li tkun qed tesperjenza inti. U ovvjament parti mill-professjoni tagħna titlob illi aħna nattendu terapija lilna nfusna, nattendu supervision lilna nfusna, fi dak mill-aspett professjonali. Mill-aspett personali irrid insib metodi ta' kif nista' jiena wara ġurnata xogħol mort id-dar. Oh, I had to switch off. U dawn il-metodi xi kultant ikunu metodi vera żgħar, mankux irrid ħafna affarijiet, anke il-fatt li naf li għandi mqaris dik is-sija ta' wara ġurnata xogħol fejn poġġejt bil-qiegħda qbad ktieb u ktieb m'għandux jaqsam ma' terapija. Eżatt. Literalment ħafna mid-darb inspiċċa jew naqra xi ktieb romantiku. Sa ħaġa easy. Eżatt, easy, jew nara xi series ġieri. Fejn naqta minn realtà li nkun hemm niddirja magħha waqt ħin ta' xogħol u anke kważi kważi realtà tiegħi. Xi ġimgħi. Ikun iridu dak il- Għandek raġun. Eżatt, għajellaw ma jisel. U x'inhu li taħseb li jtik is-sodisfazzjoni f'dan ix-xogħol u tidher għax tidher minn għajnejk li titkellem dwar u passjoni kbira. Ara jiena li tieni l-iktar passjoni, l-iktar empowerment għal ix-xogħol huwa li nitkellem mal-klijenti u nitgħallmu flimkien għax daqskemm nitgħallem jiena mill-klijenti tiegħi. Naħseb kważi kważi jgħallmuni ħafna iktar milli nista' nagħlimhom jiena għax huma l-esperti ta' ħajjithom. Imma li narhom ukoll waslu forsi f'punt waqt it-terapija tagħna li bdejna nippreżentaw dil-problema ma nafx ħa nagħmel qed inħossni mwaħla f'ħajti. Imbagħad jasal f'punt fej jirrealizzaw kemm hum għandhom kontroll f'ħajjithom u tibda tarhom. Qed jikbru minn kull aspett sabiħ li tgħid illa li ġimil. Eżatt. U dik hija xi ħaġa li
Kważi kważi vera forsi xogħol altrwist b'dak l-aspett, però jiena wejn kont nieħu ħafna jien ukoll. Xi ġmiel. B'mod iktar forsi egoistiku illi jiena ara kemm qed nitgħallem ir-riżorsi li qed jorhom il-klijenti mill-istejjer tagħhom u mill-coping skills li qed jaqsmu miegħi huma. L-aħwa xi ġmiel. Proses sabiħa ħafna u fil-fatt inti aħna lek ħanitkellmu miegħek għaliex. Sfortunatament, illum il-ġurnata, ment il-health tissemma ħafna. Hemm bżonn inħolqu iktar awareness, il-ħajja li qed ngħixu, milux kell intervista ma' xi ħadd u staqsejtilu di għatlu, isma' aħna mhux dejjem hekk ngħidu, il-mami tiegħi tgħidli l-ħajja tagħna tagħhom kienet aħjar minn tagħna. Aħna ngħidu l-itfal tagħna aħna fi żmienna. Imma dan il-professjonist qalli Imma bħal din il-ħajja żgur ma tistax tqabbilha ma l-ebda ġenerazzjoni ta' qabel għal minħabba l-istimoli kbar li hawn iċ-challenges li qed ngħixu l-internet. Ġi mhix xi ħaġa, it's something new to everyone. Definitely. U għalkemm mental health nitkellmu ħafna dwar u hekk, xorta taqta' min jiddejja jitlob lajnuna? Ħafna. Għaliex l-istigma kważi kważi biex ngħidu la hekk li nitkellem fuq l-affarijiet li qed idejquni u li qed jaffettwawni b'mod emozzjonali u b'mod psikoloġiku xorta għadha hemm. Kważi kważi ġiet internalizzata minn ġenerazzjonijiet ta' qabel ukoll. Okay. Ġifieri il-ġenerazzjonijiet ta' qabel xorta qed jinfluwenzawhom b'xi mod it-tfal. Illi mandekx bżonn in-nies biex titkellem fuq il-problemi tiegħek, kapaċi tagħmilhom u tipproċessom waħdek, mandekx għalfejn tikxef l-affarijiet tal-familja. Xorta għadna nemmnu din il-ħaġa. U jien taf x'nemmen ukoll ġieli naħseb l-internet qisu mhux l-internet l-awareness ġieli taħdem daqsxejn bil-kontra wkoll. Naqbel 100%, 100%. Għaliex jien nagħmel naqra distinzjoni bej li ninnormalizza xi ħaġa u li nivvalida xi ħaġa. Fehmna daqsxejn differenza x'vera importanti di. Għaliex jien għarrejt fuq il-medja soċjali qed ninnormalizza illi ħafna nies ibatu minn sintomi ta' anzjetà, ta' dwejja, ġifieri hemm ħafna nies illi qed jgħaddu minnha din. So kważi kważi hija normali illi minti xed u mandekx għalfejn tħossok waħdek. U hija xi ħaġa sabiħa illi aħna qed naraw illi orrejt mela mhux jiena biss. Però min qed jivvalida l-dwejjaq li għandi jiena? Għaliex id-dwejjaq li qed juru fuq is-midja soċjali mhumiex forsi d-dwejjaq li għandi jien. Imma għaliex allura dik il-persuna qed jirnexxiela xorta toħroġ tmur tgawdi l-hawn u l-hemm u jiena m'inhix. Jiena li qed tgħidli dil-persuna għandha l-anzjetà u jien ukoll għandi l-anzjetà għaliex qed tinsibha diffiċli. Għaliex fil-verità ma kienx hemm xi ħadd li qed jifhem l-anzjetà tiegħi li hija tiegħi kif inhi. L-antjetà għalkemm hija kelma kbira mhux kulħadd jesperjenza bl-istess mod. Ekku. Allura isu neħlu ma dak il-punt forsi xi kultant fejn ngħidu strina kif qed jirnexxiela dil-persuna xorta tibqa' tmur għax-xogħol, xorta tibqa' ttejja tiltaqa' ma' kulħadd. U jiena minn. U jien mhux jirnexxieli. Barra xi ħaġa oħra daqsxejn iktar superfiċjali li llum qed nużawhom bħala buzzwords. Yes. Li dik tweġġani ħafna u jiena lija tagħmel disservizz lil min vera, pereżempju xi ħaġa ADHD, kulħadd. Llum kħadd għandu ADHD. Min għandu l-ADHD qed nagħmlu disservizz lil min għandu l-ADHD vera għaliex it's not something that simple. Ansjetà, panic attacks, I mean altru tkun panic attack ta' vera u altru panic attack għax qabbiżi l-itrak li għandi quddiemi u qabadni. Fint, iġviri, dik hija xi ħaġa oħra illi s-social media naħseb qed tagħmel ftit u l-awareness esaġerat. Imma bad at the end of the day għalhekk ngħid isma' mhur itlob lajnuna mand professjonisti vera. Huwa x-xogħol li tagħmlu intom.
Eżatt. U x'jiġri la darba jien nitlob lajnuna lilkom? Meta jiġri hekk, jiġifieri ovvjament aħna qegħdin nuru illi aħna lesti illi nbidlu s-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Jiġifieri il-fatt illi wasalt ukoll f'dak il-punt fejn ħassejt li għandek bżonn titlob lajnuna għalija irbaħt diġa l-ewwel pass. Għaliex inti qed tidentifika li x'imkien forsi qed tħossok weħilt imweħla illi għandek ħajtek illi qed tixtieq li qed tgħixha b'mod imma hemm xi ħaġa li qed iżommok lura, imma lest tista' li tagħmel xi ħaġa dwarha. Allura inti l-fatt li ħadd dak il-pass anzi ma jfissirx li għax inti m'intix kapaċi, imma qed tipprova tara minn perspettiva ta' ħadd ieħor illi forsi studja naqri iktar dwar dawk l-aspetti biex u qed jara l-ħaġa minn barra. Minn barra u żgur biex jgħinek forsi tbiddel il-perspettiva xi kultant meta tkun qiegħed ġo fiha diffiċli biex tara ċertu affarijiet. Biex nagħti eżempju, per eżempju, persuna qed tikteb it-teżi. Għaddejja tikteb min jaf kemm tkun ila taqra u terġa' tirrevedi u ċerta tagħmel u terġa' ddawwar. Fl-aħħar mill-aħħar xorta ħadd ibatu għand xi ħadd biex jerġa' jdurula kollu, just in case immissjajna xi ħaġa. Kważi kważi hekk inkunu qegħdin nagħmlu. Proset. Vera tajba. U hemmhekk qed ngħidu wara, diġà għamilt pass. Ta' hero u tlabt lajnuna. U xaħġa li għandax ta' meta kont qed infittex biex nagħmel ir-riċerka u nespandi daqsxejn iktar dan is-suġġett, din il-kelma telat ħafna. Self-pity. Yes. Okay. Għajdinna x'inhi self-pity u hija xi ħaġa li qed nisimgħu ħafna wkoll illum il-ġurnata. Ħafna. U hija xi ħaġa li ma jagħmlux dawk li jisma' marru selbu lajnuna, wans li tlab lajnuna inti ċallat minn hemm. Eżatt, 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 tagħmel ħafna konnessjoni tajba hekk. Li nitħassa li lin-nifsi. Fija n-nifisa hija konnotazzjoni kemm xejn negattiva. Però li kieku kellna nippruvaw nifhmu eżatti x'inhi. Meta jiena qed nitħassa li lin-nifsi, għaliex jiena qed nipprova nivvalida l-emozzjonijiet tiegħi n-nifsi għax ħadd ieħor mhux qed jifhimni. Allura biex ħanna ti eżempju vera prattiku u mbagħad nevolvi ftit għal forsi għal adulti ħanidu għaj. Alright. Tfal żgħar. Jiena mort supermarket u t-tfal iridu per eżempju ċukkulata. Saqsuni għalija, muħanidilo, le. It-tifel, jott-tifla, dak il-ħin, ħajkomplu jibqaw isaqsu għalija, u nibqa' ngħidilhom le. Għaliex ħaj jiġri. Ħajgħidu, ara l-mamak, per eżempju, kemm ma tħobniex, jien m'iniex bravu biżejjed mela biex mhux ħadd ixtrili ċukkulata. Kemm m'iniex valjut bħala tifel jew tifla kemm ma tħobniex. Eżatt. Fri dak il-moment jiena qed nagħti l-validazzjoni li lin-nifsi li isma' m'intix qed tiġi mifhum għax il-mamma mhux qed tifhmek għalha trid ċukkulata u naqbad nibki. Nagħti il-comfort li lin-nifsi. Eżatt, u nsib raġuni għalfejn jien ma ħadx iċ-ċukkulata. Eżatt. Kemm hi tajba. Ħafna. Issa. Kif spjegajta bħala tajba. Għax issa din. Qed ngħiduha fuq l-aspett vera vera prattiku vera ħanidwa hekk tat-tfal. Fil-ħajja tal-lum tiġri wkoll. Jiena qed nitfa ħafna expectations issa mhux fuq il-mama biex tixtrijieli ċukkulata, qed nitfa' forsi expectations fuq in-nifsi. M'iniex qed naħdem biżejjed, m'iniex qed naqla flus biżejjed, jiena u di vera ħanida, jiena bħala terapista li għadni forsi kemm xejn żgħira, kif ħammur u nagħti s-servizz tiegħi meta hemm ħafna terapisti oħra jagħmlu t-tieni masters għaddejjin bil-bejt. Jiena min jiena? Daw l-affarijiet kollha qed nitfaħħhom fuqi u qed nivvalida l-fatt illi forsi l-ħajja mhijiex daqshekk ġusta. Għax hemm ħafna expectations li qed nitfa' fuqi
forsi s-soċjetà mingħajr ma taf qed titfaħħhom fuqi wkoll, allura jien hemmhekk nibda ħa nitħassar li n-nifsi għax il-ħaq is-soċjetà mhix qed tifhimni qed titlob wisq minn għandi. Qisu naraħna, ma nafx ikkoriġini, qisu daqsxejn coping mechanism, excusing my feelings. Exactly that. So in a way, it mhijiex daqshekk negattiva. Imma rridu niġilduha. Eżatt. Bħalkollox irridu nillimitaw. Jiġifieri, it's okay to invite the friend, għax huwa ħabib, in a way, kif qed inti hemm coping mechanism. Ena ngħaddu minn żmien diffiċli. Diffiċli. Però jekk jiena ħaneħel magħha, ħanżid ħafna affarijiet oħra li ħajjiġu mal-azzjetà li diġà qiegħda hemmhekk u ħajjiġu dawk li ngħidulhom aħna self-fulfilling prophecies. U jien m'inhiex tajjeb għal xejn. Mela ma ħanagħmel xejn. Azħaq nagħmel affej. Tibda temmen lilek innifsek. Eżatt. U tibda tinqabad fiċ-ċirku fejn inti issa qed twieħel lilek innifsek. Illa. U hemmhekk niġu stak. Dak huwa l-istakness li nkunu qegħdin nitkellmu. U isa kif fehmt għax inti qed li għax tħossok żgħira u hemm ħafna tiegħmlu l-masters imma kif fehmtilna inti. L-ebda persuna li għandu sit masters ma fehm. Jiġifieri vera pro. Thank you, napprezza ħafna. Jiġifieri vera pro. A selection of sugar-free biscuits. Kulħadd jgħaddi minn żminijiet diffiċli, iżda m'hemmx għalfejn tgħaddi minnhom waħdek. Ċempel 179 u tkellem. Ma jisom kolla narom self-pity we, u ma kolla jisom ferat illi jistaw waslu għal-momenti diffiċli. Mbagħad ħatoħodni għal xi ħaġa oħra. Li hija li tkun iktar assertiv. Għax imbagħad hekk se tagħmel inti tkun iktar assertiv u dik hija xi ħaġa oħra li qed nisimgħu ħafna dwar llum li u di. Għax istandu ngħid li nistaqsik ħafna affarijiet. Din hija xi ħaġa illi hija ġlieda ġo moħħi. Illum li nkollu nagħtu il-power isma' say no. Say no. And it's right. Li inti m'għandekx taċċetta kollox. On the other hand imma hawn min joħodu nara a little bit too much u jsir daqsxejn selfish. Exactly. Infatti hawnhekk għamilt vera flow tajba. Għaliex isu jien meta qed nitħassar li jien nifsi qiegħda nkun hemm għalija nnifsi b'mod li forsi huwa kemm xejn naqri iktar understanding. Eżatt, naqtar. Naq iktar eżatt, qed nivvalida l-emozzjonijiet li huma kemm xejn iktar negattivi bħal dwejja, eċċetera. Assertività hija meta jiena qed nempowerja. Li l-nifsi, in small doses kollox huwa tajjeb ħafna. Imma kif qed tgħid inti, jekk jien mbagħad għal kull ħaġa ta' xejn ħanejt no tiegħi tittati, that is not being assertive, that is being aggressive. Jiena qed inkun aggressiva għaliex m'inhiex qed nagħti ċans lil ħadd ieħor jitkellem. U laqgħa qed nagħti ċans biex nifmu l-dak li jkun u nifhem il-punti li qed jgħid li jaf ikunu punti verament validi. Jiġifieri dik hija ħażin mbagħad. Ma jekk jiena nkun assertiva, meta qed ngħid assertiva qed ngħid li jiena qed nifhem x'qed tgħidli, però
Xorta, mini xa tinkun, autentika lejja n-nifsi jekk jina ħa naqbel miegħek. Proset. Għali xorta jina ma naqbilix ma l-opinjoni tijak. U għemmek jina ħa nindirizza għalfejn, mini xa et naqbel, et nikkomunika u nati raġuni għalfejn jina mini xa et naqbel u et noħloq lok ta' diskussjoni, rader ta' konfront. Ah, xi ġmiel. Dawn huma kollha daw self-pity li tkun iktar assertiva titgħallem tajt li dawn huma kollha affarijiet li qed nitgħallmu u tnaqra u nistudjaw iktar fuqhom u nisimgħu fuqhom biex aħna ngħixu ħajja ħjar kemm nistgħu ngħixu ħajja daqsxejn iktar serena. Jekk nista' ngħidlek fuq l-aħħar terminu illi qed ħa niddiskutu miegħek għaliex Jessica ċini flimkien mal kollegi tagħha għandhom li tagħmlu tgħinu nies illi fil-komunità għandhom bżonn dit-tip tgħinuna. U intom tagħtu għodda ta' kif isma' kif issir iktar assertiv, kif ma tiqbax tgħaddi minn da self-pity kollha. L-aħħar waħda li nixtieq inkellmek hija fuq judgment. Il-ħin kollu nismgħu għallhom don't judge me u I'm judging. Jiena nidħol irid inkun vera konxja għax mingħajr ma rridu ma naħsibx hawn min jgħid I don't judge. Mm-hmm. Which is the nicest thing to do. Imma naħseb tkun jew Mother Teresa biex tagħmilha. Għax inti kulħadd għandu qisu jinna fil-istampa tiegħu u mingħajr ma titla l-ewwel impression li tiġik tajt dak pereżempju qed jagħmel hekk. Imma mbagħad tipprova tiddixxiplina lilek innifsek tajt ngħid isma' int min inti biex qed tgħid hekk, forsi dak hekk ixtieq jgħid. Imma aħna nbagħtu ħafna minn judgment. Ħafna. Imbatu ħafna fuq x'jaħseb ħadd ieħor. Yes. Kif ħansiru daqsxejn iktar assertiv u ma naħsbux fuqha? Ara, l-assertività u il kif ħan iddirjaw mal kif ħadd ieħor jaf jiġġudikani, jiena nara tagħmel ħafna ħafna sens li mbagħad titkellem fuq self-esteem u self-worth. Jiena meta qed inkun assertiva qed naqbesa lija n-nifsi. Però ma nistax nieqaf hemm għax jiena naf illi forsi meta ħadt id-deċiżjoni li kont assertiva forsi lil ħadd ieħor iddiżappuntajtu. U ħa noħloq ċertu judgment lejha n-nifsi, però xi kultant hawnhekk irid nara fejn jien għandi kontroll fuq dak li nista' nagħmel, fuq kontroll fuq l-affarijiet li nista' nbiddel u kontroll fuq affarijiet li ma nistax. Jekk jiena qed nara li qed niġġudikata minn ħadd ieħor u ma nistax nikkontrolla ħadd ieħor kif ħa jiġġudikani, l-unika ħaġa li nista' nagħmel f'dak il-punt huwa li nidentifikah il-ġudizzju. U I put it aside. Mhux faċli, laqgħax xejn, ġifieri ttit ħafna ħafna ħidma għalija. Imma l-unika ħaġa li nista' nirfilha hija billi taffaċċja l-biża'. Pereżempju, jiena mhux l-ewwel darba illi kummentawli fuq il-vuċi tiegħi. Għaliex il-vuċi tiegħi hija kemm xejn iktar soft spoken. Issa meta niġi biex niċċellinġa lili n-nifsi u mur għal dawn l-affarijiet pal-podcast radio, jiena nkunet niċċellinġa lili n-nifsi, nkunet nitqatel minn ġewwa, għaliex naf kif ħajjaffettwawni il-ġudizzju ta' ħadd ieħor. Imma meta jiena nkun konfidenti miegħi n-nifsi u nkunet nagħti il-boost lili n-nifsi, ħafna mid-drabi il-ġudizzju ta' ħadd ieħor mhux ħajjaffettwani. U ħafna mid-drabi it says more about them than it says about me. Ekkun sena, leg, di xaġalta li inti ma forsi bleta. Għax jiena niftakarni, inti ma naħseb jiena bleta tejn. Jiddependi mill-karattru kol, jiddependi minn xiex tkun għaddejt. Ġifieri, kien hemm żmien li inti meta konna żgħar moħħok biex tintogħob minn kulħadd, issa ma tagħmel l-lem ta' differenza. Għaliex tant inkun appassjonata fuq li qed nagħmel, jgħidlek ma toġbokx I'm sorry, it's your problem, not mine. Eżatt. But it takes time. It takes a lot of time. And self-worth kif qed tgħid inti. Dak li qed li inti llum mhux il-vuċi tiegħek ma smajtx issa ġibtni konxja tant issaħħart bliet li
illi jekk jiġi xi ħadd da ngħidu qasmajtu kieku kellu jiġi xi ħadd, ankun nistax naf li jew kien tejke, kieku kellu jiġi xi ħadd jgħid li għax inti ġibni konċa volvu, ngħidu laqqas smajċ qalet daqskemm qalet affarijiet żbieħ. U jiena vera napprezza li qed tgħid li hekk għax tgħid vera, għax hija vera, m'għax naf li minn dak li qed inti ħafna ħafna nies ħajjieħdu minnu, ħajjagħmlu kuraġġ għax dawn l-affarijiet semmejna judgment. Assertiveness u għeku unishtiq li terġa' tiġi unishtiq li nitlu fid-dettall ta' iktar minn daw it-terminoloġiji li llum qed ixekklu milli aħna ngħixu ħajja serena. Yes, it would be my pleasure ġifieri. Le, ħafna ħafna x'vera tkellim tajjeb u nixtieq li sa inti taħdem fl-Aġenzija for Community and Therapeutic Services aħna l-appell tagħna l-aħħar wieħed dak biex jekk hemm xi ħadd jixtieq ġi nixtieq li tagħmlu inti. For sure, U mhuwiex xi ħaġa ħażina li titlob lajnuna, anzi hija xi ħaġa li jiena li hija xi ħaġa vera kkuraġuża li dak li jkun qed iffittixha lajnuna. Ovvjament mhuwiex għax hemm xi ħaġa nieqsa, imma għax wasalna f'punt fejn għandna bżonn nitkellmu u forsi biex ħadd ieħor jgħinna nidentifikaw x'riżorsi għandna aħna diġà. Ġifieri mhijiex crisis intervention ma nħallux is-sitwazzjoni tiggrava aktar li tiġi mbagħad kważi kważi diffiċli biex tikkontenja. Proset, proset. Għajnuna fil-każ tagħkom żgur li mħadd ma jiġġudika aktar dak li għaddej minnu, imma ħassib dawn it-tips u l-għodda biex inti tgħix il-ħajja aħjar. Grazzi. Grazzi inti. Vera proset, Jessica, xed t-nafti ta' affarijiet, ħanaqtaw ħafna klips ħangru għandin postjaw għom daw zgur, għalli zgur ħad tieħdu din l-informazzjoni, jekk tafu li xi ħadd li għaddej minn dan iż-żmien daqsxejn fejn għandu bżonn din lajnuna jekk tistgħu taqsmu dan il-podcast napprezzaw immens, issibuna fuq Spotify, Apple Podcast, YouTube, grazzi ħafna. Grazzi inti. U grazzi lilkom tal-segwejtuna.